Is-Sibt kienu eligibbli jivvutaw 8,295 persuna hekk kif bdiet il-votazzjoni li ser twassal għall-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' Ġunju dan fl-advanced voting u l-votazzjoni għall-anzjani bil-ħinijiet bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. Fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar matul il-jum tas-Sibt ivvutaw dawk li nhar l-elezzjoni ġenerali jiġifieri s-Sibt li ġej ser ikunu msifrin jew rikoverati fi-sptar. Dawn il-votanti ammontaw għal 4,243 persuna li matul il-jiem li għaddew għamlu dikjarazzjoni ġuramentata mal-Kummissjoni Elettorali sabiex ikunu jistgħu jivvutaw ġimgħa qabel id-data tal-elezzjoni. Minn dawn, dawk li għal xi raġuni kienu reġistrati biex jivvutaw fis-27 ta' Mejju u għal xi raġuni ma marrux jivvutaw, xorta waħda għandhom dritt jivvutaw nhar is-Sibt li ġej fil-jum tal-elezzjoni. Matul il-ġurnata tas-Sibt ivvutaw l-anzjani li jinsabu f'San Vincenz de Paul u fi 30 residenz oħra madwar Malta u Għawdex, fejn il-votazzjoni saret fl-istess residenzi u ġew implementati l-istess restrizzjonijiet bħal kull post ta' votazzjoni ieħor. F'San Vincenz de Paul kien hemm 669 persuna li kellhom id-dritt li jivvutaw, filwaqt li fil-bqija ta' djar tal-anzjani l-oħra kien hemm 3,383 persuna eligibbli biex jivvotaw f'dan il-jum. Dawk l-anzjani li huma residenti u reġistrati f'dar tal-anzjani u għal xi raġuni ma eżerċitawx il-vot tagħhom, is-Sibt ma jistgħux jagħmlu dan fil-jum tal-elezzjoni. Il-votanti f'Malta u Għawdex għal din l-elezzjoni ġenerali jammontaw għal 341,752 persuna u bekk issa fadal 333,457 persuna biex jivvotaw is-Sibt 3 ta' Ġunju. Il-votazzjonijiet ikomplu nhar il-Ħamis li ġej hekk kif ser jivvotaw dawk rikoverati fl-Isptar Mater Dei, Serent Nimamo, Kerin Grek, Monte Carmeli u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dawk li ser ikunu għadhom rikoverati f'xi sptar minn dawn sa nhar it-Tnejn li ġej huma mitluba jivvotaw fl-isptar anke jekk ma jkunux għadhom rikoverati. Intant fadal l-aħħar ċans biex wieħed jiġbor id-dokument tal-vot mill-assess tal-Pulizija, jiġifieri is-Sibt sal-10 ta' filgħaxija jew inkella il-ħadd bejn it-8 ta' filgħodu u nofsinhar.